Informazzjoni li ħarġet din il-ġimgħa fil-Parlament ikkonferma li s-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna għandha bżonn riforma immedjata. Dan hekk kif 80 każ fil-qorti għadhom qed jistennew li jgħaddu ġuri, boħut ilhom jistennew ma' 13-il sena. Din id-dejta ingħatat mill-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard wara talba biex jiġu preżentati dettalji dwar dan mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tal-Ġustizzja Kerel Aquilina. Jidher li minn dawn it-80 każ pendenti, 8 għandhom data assenjata, oħra qed jistennew data fil-waqt li l-65 każ ieħor ma jistgħux jinstemaw għalissa minħabba kwistjonijiet legali, proċessi li jkomplu jtawlu żmien għal diversi raġunijiet. Dan id-dewmien huwa inkwetanti meta wieħed jikkunsidra li pajjiżna qed jieħu ferm iktar minn pajjiżi oħra Ewropej biex itemmu proċessi fil-qrati lokali. Din hija tema li ilha tkarkar diversi snin u li l-Gvern Laburista baqa' jagħlaq għajnejh dwarha, b'detriment għall proċess tal-ġustizzja f'pajjiżna.